Il forzi għal-matita Malta u l-kulleċ Malti għall-arti, il-xienza u t-teknologija għal-MCAST daħlu għal-ftejn biex kemm ħaddiema tal-armata u anki studenti tal-MCAST jingħataw it-taħriġ li għandhom bżonn biex tkun assigurata s-sigurtà tal-poplu Malti u għawċi. Permezz dan-il-ftejn se jiġu żviluppati korsijiet apposta li se jaraw li l-rekluti tal-forzi armati jiksbu korsijiet akkreditati. Għal daqstant, l-uffiċjali jkunu jistgħu jiżviluppaw il-kapaċitajiet u l-arfin tagħhom. Iżda wkoll jgawdu mill-benefiċċju ta' taħriġ vallu biċ-ċertifikat li jistgħu jiġu msalfa fid-dinja tax-xogħol. Dan fil-waqt li l-Forzi Armati ta' Malta se jkunu qed joffru taħriġ lill-istudenti tal-Inġiniera fost l-oħrajn fuq livell tekniku u professjonali. Il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Brigadier Jeffrey Kurmi, spjega li l-istandards li MCAS jadotta huma importanti biex jagħtuhom il-kwalifiki li l-rekluti għandhom bżonn biex jitlu fl-armata. Id-deputat prinċipal tal-MCAS, Dr. Mario Cardona, spjega kif dan il-ftehim l-MCAS se jkompli l-kollaborazzjoni mal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri sostna li dan il-ftehim huwa pass importanti biex inkomplu nsaħħu it-taħriġ tas-soldati. Permezz ta' dan il-ftehim se jkompli jgħin sabiex aktar u aktar soldati jirċievu l-edukazzjoni u t-taħriġ professjonali tagħhom mill-MCAST. U dan flimkien li nkomplu ninvestu fihom sabiex intuhom kondizzjonijiet u drittijiet kollha li jxajru. Min-naħa tagħha, il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana spiegat kif dan il-ftehim se jiftaħ ukoll opportunitajiet ta' impjieg hekk kif il-gradwati tal-MCAS partikolarment dawk li jsegwu d-diploma estiża fl-istudju tal-Fondazzjoni għas-Sigurtà, Infurzar u Protezzjoni jkunu jistgħu jingħaqdu mal-Forzi Armati ta' Malta meta jtemmu l-istudju b'suċċess. Kunu nistgħu nagħtu taħriġ lill-membri tal-Forzi Armati, però fl-istess waqt ukoll biex l-istudenti li jattendu l-MCAS ikunu jistgħu jingħataw esperjenza mal-Forzi Armati.